Bosta familji jiddevertu fil-bahar frisk biex itaffu ftit misħana li ħakmet il-Gżejjer Maltin. Din hija x-xena li sibna fil-bajja tax-Xajra l-ħadd filgħodu. L-istess xena li kien hemm ftit sigħat qabel li iżda f'Hakkatajn inbidlet f'disgrazzja li ħallit lil Nadab John ta' 15-il sena bla ħajja. Fost dawk preżenti l-opinjonista Jeremy Camilleri li rakkonta kif isibt wara nofsinhar li maħli t-tifel wiċċu l-isfel fil-baħar. Xeba nis jomu ma ġembu ħatmu jinduna, xeba tfal jilabu ma ħatmu jinduna. Għali f'dawn il-momenti ġi bejn ħaltejn jekk kellu xi mur jipprova jkellmu għax ħaseb li forsi kien qed jirilassa fil-baħar. U kunżel niġri insomma. U wasalt viċin u ndunajt li da. Mitlu f'men sensi bdejt najjat, kont bil-ħwejjeġ. U kien hemm nies jomu trom dak naħseb ereq. Għalli xi wħud fil-paniku bdew jgħidu li jibżgħu imissuh. U kif kont nieżel nara mara li bset il-maskra ma nafx minni. U nizlet għalih ta' mara li u ħarġitu jien sadattan ċempilt il-112. U għafżajti tal-emerġenza u għallu ġejn fuq il-post. Inqalaw ġiġni sora ma nafx minn huma u bdew itu s-CPR ba' qalbu. Għalli ħafna nies kienu maħkuma mill-paniku u saħaq fuq il-bżonn li kulħadd ikun imħejji għall-emerġenza. U nagħmel appell lill-awtoritajiet. Kemm għandna bżonn li jkun hemm courses, first aid, awareness, għax meta tiġi f'sitwazzjoni hekk ma tkunx taf x'taqbad tagħmel. Fis-sqarrija l-pulizija qalet li t-tifel li jgħix ix-Xajra stess ittieħed l-isptar Mater Dei iżda ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Fil-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat Monika Borġgalja waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Intant dwar dan l-inċident tkellmet ukoll il-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt li qalet kif sitt ġimgħat ilu Nadab John kien fost 12 li saru abbatini. F'messaġġ fuq il-midja soċjali l-Knisja ta' Ġiesu qalet li dan it-tifel kien ftit akbar mill-oħrajn iżda xtaq iservi fuq l-artal flimkien maħutu u li issa mar fejn il-mulej li tant kien iħobb.